avukat illi tinħasad. Bħala ċittadin ma tistax ma tinħasadx ukoll. Għaliex għandek prattikament pressjoni żejda u teddid fuq membru tal-ġudikatura fil-qadi ta' dmirijietu li m'għandha s-sirqat. Hawnhekk jiġifieri qegħdin ngħidu fejn waħda mill-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż, jiġifieri dak ta' Prim Ministru, qed jikkritika istituzzjoni oħra illi daqstant hija importanti għad-demokrazija fil-pajjiż. U ċoe il-qrati. Għaliex biex inti kollok id-demokrazija ma jfissirx illi darba kull 4-5 snin tmur tivvota, imma l-pajjiż irid ikollu dawk is-sistemi li jiggarantixxu li kulħadd qed jilgħab at a level playing field. Mela allura, jekk bniedem ikollu problema ma' xi ħadd ieħor jew mal-gvern u jrid li jingħata dritt, irid imur bil-forsi l-qorti għax dak huwa xogħla. Issa meta inti għandek l-Uffiċċju tal-Prim Ministru li qed jattakka lill-ġudikatura, allura għandek il-kollass tas-sistema. Allura din ngħidu illi s-salta ta' dritt illi l-pajjiż ħadd memmola mill-liġi u kulħadd huwa serv umli tal-liġi qed tispiċċa. Ma tistax inti tkun l-Uffiċċju tal-Prim Ministru u tikkritika u teħdet lil min qed jagħmel xogħlu bħala maġistrat li qed jinvestigak. Jekk allura ħajdew nagħmlu hekk kif isser illi l-maġistrat u l-imħalfin kull darba li jkollhom kawża ppreżentata qudiemhom mill-gvern ifisser skont dan il-komment illi bil-fors il-gvern irid jerbaħ. Ma allura m'għandniex demokrazija. Jiġi kritikat u medet dan il-mod. Minn min qed jiġi investigat? Ġifieri l-kollass tas-sistema propju għandek hawn. Li fisser 2013 meta il-viċi kap dak iż-żmien tal-Labour Party Angelo Farrugia kien ikkritika sentenza li ngħatat Joseph Muscat kien talab ir-riżenja ta' Angelo Farrugia minn viċi kap. Kemm vera mbagħad Angelo Farrugia effettivament ma kontestax l-elezzjoni mal-Partit Laburista. Bl-istess miżura ta' deċiżjoni li ħa Joseph Muscat qabel ma sar Prim Ministru u issa li qed jagħmel qar minn dak li qal Angelo Farrugia se jiġri. Ekku. Bl-istess kejl ikollu jirriżenja wkoll il-Prim Ministru. Naħseb anke minn kap tal-partitu. Ekku.